In-numru ta' nies li daħlu l-isptar matul il-mewġa ta' sħan li laqtet l-Ewropa imlaqgħu mal-ċifru qabeż il-medja ta' nies li jitlu l-isptar f'dak iż-żmien tas-sena. Bejn it-12 u l-25 ta' Lulju, jiġifieri meta pajjiżna esperjenza l-ewwel mewġa ta' sħana, id-Dipartiment tal-Inċidenti u l-Emerġenza f'Mater Dei kellu 5677 pazjent, medja ta' 405 pazjenti kuljum. Iżda tul it-tieni mewġa ta' sħana, jiġifieri dik ta' bejn is-26 ta' Lulju u 8 ta' Awwissu, kien hemm żieda fil-persuni li kellhom jitlu l-isptar. Kienu 5832 persuni li daħlu l-emerġenza, jiġifieri medja ta' 416 pazjent kuljum. Huwa mifhum li l-medja ta' kemm persuni jitlu f'dan id-dipartiment kuljum hekk kif ikkalkulata lura fl-2016 hija kemm xejn inqas hekk kif din tlaħħaq it-377 persuna. Dan juri li kien hemm żieda notevoli tul dawn iż-żewġ perjodi, kif spjega Dr. Alan Drago. Esperjenzajna fuq dawn l-aħħar ġimagħtejn tlieta influss qawwi ta' pazjenti, alright? Minx ngħid li l-influss iktar mis-soltu kien direttament relatat mal-isħana, alright? Mhux il-pazjenti kollha li rajna kienu problemi relatati mal-isħana. Li rajna huwa rajna iktar każijiet b'nies qed jibatu b'temperaturi għoljin direttament ħabba l-isħana u li spiċċaw kellhom bżonn ukoll ħafna minnhom kura intensiva. Dak huwa fatt. Tul dan iż-żmien isħana wkoll ikkawżat mart li huwa relatat mal-ikel b'25 każ ta' salmonella tul ix-xhur ta' Ġunju u Lulju. Dr. Drago temm b'avviż għal dawn iż-żminijiet. Il-punt huwa l biex kemm joqogħdu ġewwa, right? Għax għandna ħafna postijiet li fil-verità għandhom ikoll tispiċċa biktar sana ġewwa milli hemm barra, right? So idealment jew jkunu xi forma ta' arja kondizzjonata jew xi fan u kemm jista' jkun ukoll jixorbu iktar affarijiet friski.